Din il-familja Bajjada. U din hija binthom il-kbira, Angie. Angie kienet tifla kollha mimlija ħajja, dejjem titbissem, dejjem tħares lej il-ħajja b'mod li tali effett fuqek. Angie kienet fajla li kienet babbli ħafna u kellha karattru li tħobb tferraħ in-nies u kienet qalba tajba u kemm jista' jkun kienet tgħin lil kulħadd. Fi 17 ta' Mejju 2010, Angie tkun involuta f'inċident traġiku bil-mutur u tkun fil-periklu li titlef ħajjitha. Jien wara li ġar l-accident ma ħsibx li ħajna xila tgħix. Darba mort nara l-ITU biss għax ma sajtx nara kif kienet inbidlet totalment, wiċċa ma kienx l-istess Angie li konna fien. Saru ħafna tentattivi biex jippruvaw salvaw il-ħajja ta' Angie. Angie tgħix, iżda qatt ma seta' jkollha ħajja normali bħal qabel. Tispiċċa fi stat veġitattiv. 4 snin ilu, Xaraban kien iltaqa' mal-istorja ta' Angie u l-familja tagħha. L-akbar xewqa ta' Leslie, il-papa ta' Angie, hija li xi darba seta' jisma' leħen bintu tkellmu lura. Unfortunately, li xtaqt minn Angie li tkellimna u tkun taf tirkonoxxi li l-whereabouts tagħha dak ma kienx seħħ. Mhix easy, biex tuħu ħsieb it-tifla tiegħek fil-li normali u fit-tit minnek kollox. Immur, nagħmel wiċċi magħha u nħoss il-warmth ta' wiċċa. Jiena u kont imbusa u x'uftejja kont imbusa kullum kien, right, ma f'wiċċa għax miskina ma tista' tagħmel xejn. Minkejja li Angie ma setax titkellem, Anna qatt ma qatat qalba. Ma jiena qatt ma qtajt qalbi li Angie ma tkunx Alla aħjar. Ma Angie għamlet pass il-qoddim. Min ngħid għalija Angie li tirrikonoxxini kienet taf min jien. Ġili kienet tiftaħ għajnija ħafna u konna ngħidu li jisa tara l-Anġeli. Wara 5 snin f'din il-kundizzjoni, ġimgħa ilu, Angie tidħol l-isptar b'chest infection. Angie tbagħti ħafna biex tieħu nnifs. It-tobba jgħidulhom li Angie kienet waslet fl-aħħar mument ta' ħajjitha. Tiskanta, l-aħħar 4 nifsijiet. Angela ma kellix facial expression kif tirringrazzjani u tkellimni. Imma l-aħħar 4 nifsijiet it-tifla tiġri ħdejja taqbdilha dejha u tgħidli mami fetħet għajnejha, amma bum fetħitu u fejn qatt ma seta' titħaq. Fetħet għajnejha tilha tħares lejk. Għamet ġiet ħdejja u fuq il-monitor il-heartbeat naqset. ħadet xi 5 nifsijiet bil-mod u tbissmet fil-maskla li kienet. Ħadet l-aħħar nifs titbissem. U meta wasalet dadi u kienet diġà mejta għatlu tibkix, pa please tibkix, ma rridx narak tibki. Għax tweġġani wisq nara l-mammi dadi jibku. Malli wasalt, ndunajt mill-ewwel għax il-ħarsa tal-mara tiegħi mill-kurutur il-ġewwa ndunajt li hemm xi ħaġa ħażina. Angie kienet għadha kemm mietet, għattilhom meta għajd nikbi, mort fuqha u bdejt imbusa. Kienet għadha kemm tmut miskien Angie. L-isbaħ rigal li ħallit wara Angie hija t-tifla tagħha Alison. Say hello. Angie ħallitilna rigal u r-rigal huwa sabiħ, imma dispjaċi li għandi li l-lum ma tistax tgawdih dik il-ġojja. U jiena
nixtieq ingawdija lil-tifla tagħha ma xira l-lom gawdija, mhux in-nannu l-nanna, u dak id-dispeċi li għandi jiena. Kien hemm momenti fejn naħseb għattara t-tifla tiegħi. Naf kemm hemm nies qed jistennew wara 22 sija tistenna biex tidħol u tgħidlek it's a boy jew it's a girl. Qegħdin jixtru baby mhux qiegħda tmut. Għaddewli minn moħħi da. Għaddewli minn moħħi tifla tiegħi kellha tmut. Imma fiċ-ċirkostanzi li kienet qatt ma nistax inkun selfish. Bambin Huda. Huda ma ħallit li Angelo. Iċkejkina Alison, tajdilna li issa omma saret Angelo. An angel, like this. That's why, because I like to keep this next to me. Ettila li il-mami Angelo issa għet it-tir u meta nitilaq u dejja tkun tistennija biex tannaqa. Ta' li timmissja u trida għek ma nejdila li il-mami jeda fil-paċi jemmek, aħjar minn li kienet għawek. It reminds me of my mommy, because she had this white pigeon in her hand, and I think Mama's gonna fly with the pigeon or the wings. Il-kulur viola, il-kulur favorit ta' Angie. Il-kulur li l-ġenituri talbu biex bih ikunu jistgħu jagħtu l-aħħar tislima lil bintom. Għada ħanara tal-aħħar lil Angie u għada ħajkollha festa kbira. Nixtieq nara ħafna nies għax dak jfisser li ħafna nies jirrispettawha u rrid dak ir-rispett tifla tiegħi. Angie kienet tħobb il-vjola u nixtieq li jkun hemm naqra vjola la Angie kienet tħobb il-vjola. Ħanajdu la farewell. Waqsim ta' qalb, però n-nies ħajuruni, hija naċċettaw kollha li ħanamlu festa biex nibatu għand il-bambin. Tara nħares li l-kulħat napprezza li ġew n-nies għalija. Thank you for coming to the church, to Mommy. Diffiċli nara mejta u niftakar li għedem misfel u mux għadħadija. Imma nejt li għedem għal-bambin. Angie Bajjana, il-bint il-maħbuba. L-aħħar messaġġ. Noħobbok ħafna u jiddispjaċini tal-affarijiet li ma kinux forsi li kienet taqbel magħhom li min-naħa tiegħi li kont il-bot minna jiddispjaċini jaħfirli. Nħobbok ħafna u nibqa' nħobbok ħajti kollha.
Nejdira li ma nuħu l-ħat for granted, unħobb il-kulħat. U jek nara l-bib jġildu fuq xi ħaġa banali, nħejdila u memx għalfej tiġġieled, il-ħajja qasira u laqas toqgħod tiġġieled ma' daw ma' ieħor. Angela, li qed tismani. Naf li kont sfortunata, pero ngħidilha għalmitni ħafna, nħobba ħafna, żgur, jiena, il-raġel tiegħi, il-papa ta' Ellison Michael, li jħobb l-Ellison ukoll. Ħanodu sib l-Ellison, ħarrabuha, l-aħjar li nistgħu. Li ma tuħux issiba għax hawn min iħobba. Angie Bajjada, l-om għat-minsija minn binta. I wanna leave the mama. U l-bint għat-minsija minn omma.